Kull sena, kif joqrob Diċembru, id-Diecast and Scale Model Society tagħti ċans lill kollezzjonisti ta' diecasts u modelli żgħar tal-vetturi ta' kull tip biex jisebixxu l-kollezzjonijiet tagħhom. Fil-Irendi TVM News iltaqa' ma' Michele Kirkop li għandu l-fuq minn 3000 diecasts minn snin differenti, fosthom is-sittinijiet u s-sebgħinijiet. Iż-żagħżugħ ta' 17-il sena ilu dilettant tal-modelli tal-karozzi minn mindu kellu 3 snin, passjoni li qalilna bdiet minn missieru. Għandu motor tal-AC. Dak jagħtih il-power u għandu jissu l-middelej tan-nofs fejn jidħol ġol pick-up, jidħol il-korrent u hekk ġol motur u jgħid imexxi l-train kollox. U bid-dwal u mbagħad daqqa u mbagħad bil-accessories, pereżempju local loaders, stations u hekk u dawn. Kienet naħseb l-iktar antik li għandi ta' dik tiegħi minn 1936, Speed of the Wind. Fil-kollezzjoni tiegħu iż-żagħżugħ għandu madwar 3000 vettura. Alan Saliba, parti mid-Diecast and Scale Model Society, spjega li fi frar li ġej l-għaqda se tagħlaq 25 sena mit-twaqqif tagħha. Preżentament ikkonsisti f'design membru kollha kollezzjonisti nisa u irġiel ta' modelli tal-karozzi diecast tal-ħadid, ġifieri kif ukoll modelli tal-karozzi maħduma bl-idejn minn materjali riċiklat jew minn materjali oħrajn. Għandna ħafna scales differenti li jvarjaw minn 1:76, 1:64, 1:24, 1:18, ġifieri eżempju 1:18 18-il darba ikun daqs il-qies oriġinali. Huwa qalilna li għalih huwa delizzju iżda wkoll investiment għal meta jgħaddi żmien u jogħla l-valur tal-mudelli. Il-wirja se tibqa' miftuħa sa 8 ta' Diċembru.